Il-Partit Nazzjonalista ivvota kontra li jiġi iffirmat ftehim li bih iż-żonqor jingħata lura lin-nies. Meta il-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika fih dan il-Parlament iddiskuta żewġ riżoluzzjonijiet li jemendaw ftehim li l-Gvern Malti kellu mal-Smart City u mal-American University of Malta. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Bernard Grech ivvutat kontra. Wara diskussjoni li ħadet qrib is-satej, l-Oppożizzjoni ivvutat kontra iż-żewġ riżoluzzjonijiet li waħda minnhom tista' twassal biex art verġni fiż-żonqor tingħata lura lin-nies, tibqa' barra miż-żona tal-iżvilupp u tkun parti mill-Park Nazzjonali tal-Imwadar Fwitilajn. Wara il-vot kontra min-naħa tal-Oppożizzjoni fil-Kumitat Parlamentari, issa jmiss li dawn ir-riżoluzzjonijiet fuq iż-żewġ ftehim separati minn xulxin jiġu diskussi fil-plenarja tal-Parlament. Iż-żewġ riżoluzzjonijiet parlamentari li tresqu għall-attenzjoni tal-Kumitat tal-Verifika il-ġimgħa l-oħra u li l-Oppożizzjoni ħarġet kontrihom isemmu wkoll li art fil-Kottonera se tingħata lin-nies minflok tinbena. Dan apparti li Smart City tibqa' tingħata il-ħajja u ssir waħda miż-destinazzjonijiet ewlenin f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela kien għamel il-bidu tal-proċess imsemmi bħala wegħda li tibda sseħħ fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista ġdid. Permezz ta' dawn iż-żewġ ftehim separati, il-Gvern se jikseb lura art fi Smart City li se tiġi allokata għal diversi inizjattivi fosthom ir-relokazzjoni tal-American University of Malta minn Fwitilajn u minn parti f'Bormla li kienet se tinbena. Fuq l-art fl-Smart City se jinbena wkoll il-kampus il-ġdid tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS. Mal-American University of Malta il-bidliet huma primarjament ibbażati fuq tpartit ma' art ma' oħra filwaqt li fil-każ ta' Smart City il-Gvern qed jimpenja ruħu li jagħmel ċertu investiment li minnu tgawdi il-komunità kollha kemm hi. Fi Smart City l-ispazju miftuħa mistennija jiżdiedu.